Waqt attività taħt it-tinda fil-qala għawdex il-mexxej laburista Joseph Muscat qal li Lawrence Gonzi għandu jippubblika l-kontijiet finanzjarji kollha tal-Partit Nazzjonalista minn kemm ilu jmexxi lil dan il-partit. Il-bieraħ qalilna illi ħajippubblika il-kontijiet ta' din il-kampanja elettorali. U dalgħodu l-ħbib tiegħi ġurnalisti staqsewni qalu li x'taħseb minn din l-isfida. Qednilhom aħna kull sena nippubblikaw l-accounts kollha tagħna. What's the big deal? Sa aħjar il-Prim Ministru jippubblika mhux x'nefaq f'dil-kampanja u x'qed jonfoq f'dil-kampanja, jippubblika l-kontijiet kollha kemm ilu Prim Ministru. Il-mexxej Laburista fakkar kif meta mistoqsi dwar dan, il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil qal li ma jistax jippubblika l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista tal-aħħar snin għaliex huwa ma kienx għadu sar Viċi Kap. L-impenn tagħna huwa anke għaliex ma nixfaħam miblu l-manna l-ħatli tagħna xi credit note ta' xi 350,000 euro. Manna l-ħatli nefqilna xi miljun, jew ħafrilna xi miljun. L-impenn tagħna huwa ċaru tont kif għamilna dejjem nerġgħu nippubblikaw il-kontijiet mhux biss tal-kampanja, il-kontijiet kollha tal-Partit Laburista kif isir kull sena u ilna nagħmlu żmien u għomor. Joseph Muscat qal li Lawrence Gonzi naqas li jagħti liġi tal-finanzjament tal-partiti lil pajjiżna u dan minkejja li kellu deputat parlamentari minn tiegħu li kitiblu din il-liġi li iżda injora għal kollox. Gvern ġdid se jkun qed idaħħal din il-liġi bi priorità u jkun lest li jara li l-liġi tal-finanzjament tal-partiti tkun tapplika b'mod retroattiv għal kampanja elettorali li għaddejja bħalissa. Fil-qala Joseph Muscat tkellem f'dettall dwar ir-roadmap ta' gvern ġdid għall-Għawdex u saħaq li l-mira hija dejjem li l-Għawċin jinstabilhom ix-xogħol f'Għawdex stess. Xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. Dawk l-Għawċin kollha speċjalment u hawnhekk nirreferi b'mod partikolari għaż-żgħażagħ Għawċin isibu xogħol f'Għawdex għalihom biex il-possibilità li imorru Malta li jsifru tkun biss possibilità ta' għażla u mhux li jiġu kostretti biex jagħmlu dan. Il-mexxej Laburista spjega li r-roadmap tal-Partit Laburista hija mirata biex f'Għawdex ukoll jingħata spazju lis-settur privat. Dawn il-proposti li għadna kif ħabbarna mhumiex il-proposti tiegħi jew ta' xi ħadd, huma l-proposti li ħdemna fuqhom flimkien. Tafu ħafna minnkom li dawn l-affarijiet ilkom tgħiduhomna ħadtu sem f'seminars, konferenzi fejn għedtuhomna dawn l-affarijiet. Dan huwa l-moviment tal-ħaddiema daqskemm huwa moviment ta' min iħaddem għal Joseph Muscat. Spjega li gvern ġdid se jkun gvern favur dawk in-negozji li jridu jaħdmu u li ma jridux li dan il-pajjiż jinbela mill-ftit. U jekk ħadd ieħor qed jipprova ibeżza u jipprova kważi iġib li huma xi ħaġa tal-biża' lin-negozji, forsi irid jagħmel hekk għaliex irid joġob lil dawk il-ftit li għandhom hold fuqu. Aħna min-naħa tagħna lin-negozji kollha lis-self-employed iż-żgħar, lin-negozji żgħar medji lin-negozji kollha. Ngħidulhom aħna għalina intom xħallelin, aħna lija intom partners essenzjali biex noħolqu x-xogħol għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-mexxej Laburista qal li permezz tan-negozju jinħoloq ix-xogħol, tingħata d-dinjità lill-bniedem, jinġabru t-taxxi u b'hekk pajjiżna ikollu saħħa u edukazzjoni b'xejn.